Bernard Gregg tefa n-nomina tiegħu biex jibqa' sorġut fuq is-siġġu ta' tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Dan għamlu minkejja li taħt it-tmexxija tiegħu il-partit sofra l-ikbar telf elettorali fl-istorja ta' Malta sovrana. Evidentament iffukat biss fuq kif se jżomm is-siġġu tal-poter fil-partit wara li l-poplu rrifjutah fl-elezzjoni ġenerali. Bernard Gregg qed jara kif ibeżżel lil kull min jista' jkun qed jaħsibha biex joħroġlu għan-nofs u jtellaq miegħu għat-tmexxija tal-partit. Il-ħadd li għadda f'diskors li għamel fil-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, Bernard Gregg għażel li jipprova jgerrex u jaqta' qalb lil dawk li qed jitħajru jitfgħu in-nomina f'din l-elezzjoni. Huwa żvela pubblikament li l-Partit Nazzjonalista għandu 32 miljun euro f'dejn u li għalhekk bħalissa l-partit m'għandux il-likwidità finanzjarja biex jagħmel kampanja għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali sentejn u nofs oħra. Madankollu għal dawn il-problemi li qed jaffaċċja l-partit, Bernard Gregg beda jwaħħal f'kulħadd u fl-ebda mument ma ssuma xi parti mir-responsabilità. Sorsi fid-Dar Ċentrali qalu lil One News li għalkemm il-Partit Nazzjonalista ilu jaffaċċja problemi finanzjarji kbar tul it-tmexxija ta' Bernard Gregg id-dejn żdied b'mod konsistenti. Madankollu issa tefa' tort fuq l-istazzjon tal-midja tal-Partit Nazzjonalista. Din id-dikjarazzjoni tefet lil ħaddiema tal-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista f'limbu wara li Bernard Gregg tefalhom dubji serji dwar il-futur u s-sigurtà tal-impjieg tagħhom. Aktar kmieni din il-ġimgħa fil-programm Extra fuq l-Istazzjon Nazzjonali, Bernard Gregg stqar li ser ikun hemm min ibati għal ġid tal-partit, dibatija li rrefera liha bħala barxa. Kulħadd però jrid jifhem illi jekk se jkollu barxa jrid jgħid jien dil-barxa qed noħodha għal ġid tal-partit biex jien nimxi l-qudiem. Min-naħa l-oħra Bernard Gregg fl-ebda mument għadu ma semma li hu stess se jkun qed isofri xi tip ta' barxa, dan bl-istess mod li ma sofrewx brix l-eks-strateġista tiegħu Christian Pereġin u lit il-lemenija tiegħu Ray Bezzina. Fost l-oħrajn ġie rrappurtat kif fi żmien meta l-Partit Nazzjonalista kien diġà qed isofri minn problemi finanzjarji kbar, Pereġin kien qed jaqla paga ta' iżjed minn 60,000 euro. Iżda għal dawn l-iżbalji li komplew iżidu l-pis fuq il-qagħda finanzjarja tal-partit, Bernard Gregg issa se jkun qed ibih dak li ħadmu għalih b'tant dedikazzjoni u sagrifiċċju il-partitarji nazzjonalisti fil-passat, filwaqt li għalaq is-sors ta' għajxien għal ħaddiema tal-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista u l-familji tagħhom. Ebda kap ma jrid jew ma jixtieq li jbih każin. L-ebda kap ma jixtieq li joħroġ mid-Dar Ċentrali. L-ebda kap ma jrid iċedi il-midja tagħna.